Fi 12 ġurnata, il-Migrant Offshore Aid Station MOAS għenet biex ikunu salvati 1441 persuna fiċ-ċentru tal-Mediterran. Nies li jkunu qed jaqsmu lejn l-Ewropa fuq bċejjeġ tal-baħar mimlijin u ħafna drabi mhux fl-aqwa stat. MOAS din is-sena bdiet ħidmieta minn pajjiżna fit-2 ta' Mejju u f'6 salvataġġi provdi għajnuna lil 106 tfal, 211 mara u 1124 raġel permezz tal-bastiment MY Phoenix. Fl-14 ta' Mejju intlemħet dgħajsa tal-injam b'561 persuna b'bord inkluż 60 tifel u tifla. Fiha mijiet ta' persuni l-iktar mill-Eritrea kienu ippakjati taħt il-gvern ta' briski kbar. Stqarrija minn MOAS issostni kif uħud minn dawn l-immigranti irrakkontaw stejjer ta' persekuzzjoni, il-ħarba u trattament ħażin li nataw inkluż fil-Libja. Il-bastiment Phoenix qed jikkopera maċ-ċentru ta' koordinazzjoni marittima f'Ruma kif ukoll mal-bastimenti fiż-żona. Dan biex l-immigranti ikunu salvati u trasferiti. It-tim abbord sostna li ġeneralment is-saħħa tal-persuni salvati qed tkun tajba, dan peress li qed ikunu salvati kmieni fil-vjaġġ tagħhom. MOAS jinsabu kuntenti li l-Unjoni Ewropea qed tieħu azzjoni biex issalva l-ħajjiet anke fid-dawl li s'issa din is-sena u maħsub li iktar minn 1800 persuna mietu fit-tentattiv tagħhom li jaqsmu lejn l-Ewropa.